kienet laqa li tula diskutejna bħala familja. Ġogim 2015 kien suċċess. Klim meċċeja ta' pajizi membri fiħdan il-Commonwealth l-indirizzaw il-konferenza tal l-elu u ta' I think I can fairly say on behalf of all my colleagues that we've had a successful ċogim. Uh, We managed to represent as one as a family. And the good thing is we've learned to be tolerant of each other. We've had a successful chogum. Of the values that we share as a Commonwealth family helped us to triumph over our differences. il mexxejja qablu li l-aktar suġġett li spikka kien it-tibdil fil-klima. Kien bil kważi unanimu li tibdil fil-klima għanda tkun indirizzata fil-interess tal-pjaneta u ta' ġenerazzjonijiet tal-futur. Id-diskussjoni f'pajizna dwar dan is suġġett servit ta' preparazzjoni għas-summit kruċjali f'Pariġi. Fl-istess il il mexejja irringrazzjaw lil Prim Ministru Joseph Muscat għal kapaċità li wera u li waslet biex eventualment jinelbu differenzi jkun hemm qbil bejn stat membru. Prime Minister, you, you've, uh, you know, uh, you, you've made sure that we, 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 we are heard here with your great chairmanship. And uh, oh. I want to thank Prime Minister Muscat for the skill with which he has steered our deliberations and the consensus which he was able to forge Din kienet l-axħar konferenza indirizzata mis segretarju ġenerali għal Commonwealth Kamal Sharma li għal li l-laqa ħallit rizultati konkreti. ir ringrazja li il dawk involuti li jenu biex l-laqa ta' 53 meċċej tkun suċċess. I have to thank um, the people of Malta for the warmth of their welcome, which everybody has sensed. And to thank them once again for being such great Commonwealth citizens, to have embraced the Commonwealth twice in a decade, which is a Commonwealth record, and it will be hard to beat.